Kollege Pugliese. Es folgt für eine Minute Frau Kollegin Dalli. Grazzi, Chair. Fl-opinjoni tiegħi dan huwa mument opportun biex niddiskutu dan is-suġġett u qed ngħid hekk mhux biss għaliex hemm bżonn urġenti ta' azzjoni imma wkoll minħabba l-mod kif qegħdin jiżviluppaw l-affarijiet fil-Mediterran. Qegħdin nitkellmu dwar l-att kriminali ta' min jagħmel eluf ta' euro minn fuq l-isfortuna ta' ħaddieħor, ta' min jibgħat jaqsmu l-Baħar Mediterran persuni fuq dgħajjes li bilkemm kapaċi jbaħħru biex jispiċċaw jegħrqu. U min-naħa l-oħra għandna ċ-ċittadini Ewropej li jgħidulna jsir ħafna paroli fis-sajf meta l-problema tkun fl-aqwa tagħha, imma mbagħad fiċ-xitwa bħal donnu jikwieta kollox. Jgħidulna qisu m'hemmx ħeġġa biex jinbidlu l-affarijiet. ċittadini li huma mħassba dwar dak li għaddej fil-Mediterran, b'mod partikolari fil-Libja, fejn ma kuljum li għaddi s-sitwazzjoni qed issir aktar delikata u fejn l-Unjoni Ewropea għandha tieħu rwol ċentrali. Irridu naħdmu flimkien. Ejja nimplementaw dak li ilna nitkellmu dwaru. Politika komprensiva li tinkludi kooperazzjoni ma' pajjiżi terzi, strateġija li tinkludi wkoll żoni li bħalissa huma f'konflitt bħal Libja u s-Sirja u